Minkejja li bħal ma tafu din is-sena il-festi mhux se jsiru u l-festa tagħna mhux se jsir bħas-soltu, aħna l-membri tal-kumitat tal-festa u l-helpers tagħna xorta qajna nagħmlu x-xogħol li jirrikjedi l-kumitat mid-dar. Ix-xogħol tal-volontarjat ħafna xogħol ta' snajja li jsiru fid-djar tagħna biex bekk il-ħidma bris il-festa tagħna tiqfa' għaddejja. Hekk il-bambini rejt is-sena d-dieħla fl-2021 Namlu festa kif tnissi l-liġi wara kollox aħna l-kumitat tagħna ħan nkunu qed niċċelebraw il-50 sena mitwaqqif ta' dan il-kumitat u bil-għajnuna tagħkom u l-kooperazzjoni ta' kulħadd nkunu nistgħu nagħmlu festa kbira kif jixraq lill-padruna tagħna Santa Venera.